Kol smajna l-idjoma prevention is better than cure. Ja idjoma li nużawha fil-qasam tas-saħħa fiżika fejn jidħol il-mard. Però mhux biss tiġi użata f'diversi sitwazzjonijiet oħra tal-ħajja. U anke f'dak il-qasam ta' abbuż fuq tfal. Sfortunatament, f'dawn l-aħħar ġimgħat smajna b'diversi allegazzjonijiet ta' abbuż sesswali anke fil-Knisja. Huwa tawġieħ kbir tisma' persuna tirrakkonta l-esperjenza tagħha ta' abbuż. L-abbużi sesswali jseħħu f'kull sfera tal-ħajja, fil-Knisja, fil-familji, diversi istituzzjonijiet u jħallu effett negattiv fuq il-persuni, fuq it-tfal li ħafna drabi jkollhom konsegwenzi twal. U għalhekk quddiem dan kollu il-mistoqsija tiegħi hija x'qegħdin nagħmlu? X'inhi r-risposta tagħna għal dan kollu? Bħala Knisja f'Għawdex huwa l-impenn tagħna li dawn l-abbużi ma jibqgħux iseħħu kemm fil-Knisja stess kif ukoll f'kull realtà soċjali. Kien għalhekk li madwar sentejn ilu fis-sena 2016 fil-kompetenza tiegħi bħala psikologu ġejt mibgħut mill-isqof sabiex nagħmel studji speċjalizzati f'dan il-qasam ta' protezzjoni tat-tfal. Ir-riċerka psikoloġika f'dan il-qasam turi li prevenzjoni professjonali li hija edukazzjoni tajba ma' tfal u ma' adulti tagħti riżultati tajbin ħafna. Infatti, ir-riċerka psikoloġika, studji psikoloġiċi juru li fejn saret edukazzjoni ta' prevenzjoni kontra l-abbużi, l-abbuż sesswali naqas b'mod drastiku ħafna. Kien għalhekk, ispirati minn dawn ir-riżultati li bħala Diocese f'Għawdex ħsibna u bdejna programmi ta' prevenzjoni ta' safeguarding of minors. Is-sena l-oħra saru diversi seminars u training fejn jidħol safeguarding of minors. Fosthom saru seminars lil assissin kollha ta' Diocese dwar il-prevenzjoni ta' abbużi sesswali. Però mhux daqshekk biss. Ħsibna wkoll li jkun hemm kors professjonali mogħti lil-lajċi. Infatti, numru sabiħ ta' 24 persuna attendew għal kors ta' safeguarding. Persuni li kienu ġejjin minn diversi sferi tal-ħajja. Kellna għalliema li jaħdmu fis-settur edukattiv, kellna katekisti, kellna persuni li jaħdmu maż-żgħażagħ, youth leaders, kellna ġenituri ta' tfal u mhux binqas anke persuni li jaħdmu mal-scouts fost oħrajn. U lan kien li nkabru aktar awareness ta' prevenzjoni għax nemmnu li dan jgħin ħafna sabiex jiġu eliminati l-abbużi sesswali u kull abbuż fuq tfal. Dan il-kors kien kors intensiv ħafna ta' 24 siegħa imqassam fuq sena sħiħa. Kien ta' sodisfazzjon kbir għalina li l-partiċipanti urew interess kbir u kienu sodisfatti ħafna. U xek biss imma urew xewqa li jimpenjaw ruħhom f'dan il-qasam sabiex kull abbuż, fosthom anke l-abbuż sesswali, jiġi eliminat, ikkontrollat, mhux biss fil-Knisja imma anke fis-soċjetà in ġenerali. Jiena għalliema naħdem ma' tfal b'diżabilità. Dal-kors kien importanti ħafna għalija, nħoss li kien importanti għalija għal-fatt li persuni b'diżabilità li huma vulnerabbli meta jsir dat tip ta' abbuż magħhom inħoss li huwa doppju. Għal-fatt li huma mhux dejjem kapaċi jesprimu lilhom infushom u jgħidu minn xi huma għaddejjin. Minn dan il-kors tallimt liema sinjali aħna rridu nħarsu biex nindunaw li hemm dan l-abbuż u fuq kollox rridu nagħmlu wara li nintaw li qed isir xi tip ta' abbuż. Minkejja l-professjoni tiegħi id ta' social worker, allura kelli diġà ċertu taħriġ. Dal-kors ferm minħabba li jidħol iżjed fid-dettall fuq dan is-suġġett partikolari. Personalment dan il-kors għeni wkoll fil-qasam tal-Scouts, peress li nkun kuntatt dirett ma' tfal u allura u fundamentali li tkun konxju u attent illi kemm jista' jkun tipprevjeni milli jiġru ċertu abbużi, illi tkun tista' taraf jekk hemmx ġa abbużi anke forsi mid-dar meta jiġu għal meetings
u kemm jista' jkun tkun taf x'għandek tagħmel biex tkun tista' tissalvagwardja l-itfal. Għalija kien kors utli ħafna bħala għallim, bħala guidance teacher u wkoll bħala ġenitur. Nista' ngħid li ma kienx biss kors ta' informazzjoni, imma anki ta' formazzjoni fejn ġejt konxju li m'għandix nieħu l-affarijiet for granted, speċjalment fejn dak li għandu x'jaqsam mal-abbuż u l-abbuż ta' dawk li huma l-aktar vulnerabbli tas-soċjetà. Dawn jiġifieri t-tfal. Min-naħa tiegħi bħala għalliema dan il-kors kien utli ħafna għaliex inkunu f'kuntatt kontinwu mat-tfal u tkun tista' tirrealizza meta jkun hemm xi problemi li jistgħu jiġu manifestati b'modi differenti. Barra minn hekk jiena ukoll, aħna ġenituri u nkunu nistgħu nittrażmettu dak li tallimna lit-tifel tagħna, speċjalment f'dik li hija prevenzjoni. Fil-kors, Father Joseph enfasizza ħafna fuq prevenzjoni li hija importanti għaliex inti ma tħallix il-problema tikber imma taqsa l-problema mill-bidunet. Fl-aħħar mill-aħħar huwa dritt tagħna li nipprovdu ambjent san lit-tfal tagħna biex jgħixu mingħajr ebda tip ta' abbuż. Dan kien il-bidu. B'impenn qawwi nixtiequ li dak li bdejna nkomplu nkabru. U kien għalhekk li anke għal din is-sena qed jiġu proposti korsijiet ta' safeguarding of minors għal kulħadd. Kull min hu interessat, kull min jixtieq jista' jikkuntattjana sabiex jikseb aktar informazzjoni. Verament nixtiequ li kull min jaħdem fil-Knisja jkollu training ta' safeguarding of minors. Imma mhux biss min jaħdem fil-Knisja, imma kull persuna f'Għawdex, kull persuna f'Malta ikollha training tajjeb ta' safeguarding sabiex verament naħdmu il-koll ħanipprevenu li jseħħu abbużi fil-futur. Il-ħsara u l-iżbalji li saru fil-passat jeħtieġ li ma jerġgħux jiġu repetuti fil-futur. Illum nafu li mhux sempliċement prevention is better than cure, iżda nafu wkoll li prevention works fejn jidħol il-qasam tal-abbuż u l-abbuż sesswali b'mod speċifiku. Għalhekk għandu jkun l-impenn ta' kull bniedem, l-impenn ta' kull nisrani, l-impenn tal-Knisja kollha sabiex naħdmu fil-prevenzjoni u fil-protezzjoni tat-tfal.